George Vital Zammit huwa aħbar stupenda għal Partit Nazzjonalista hekk iddikjara l-Professur Andrew Azzopardi li ingħaqad ma' mijiet ta' persuni li fl-aħħar sigħat esprimew ruhom kuntenti li l-Partit Nazzjonalista mara din l-għażla hekk kif George Vital Zammit ġie inkarigat biex jibda jfassel il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni li ġejja. Ma' Andrew Azzopardi naqdu mijiet ta' persuni li fuq il-medja soċjali kellhom biss kliem pożittiv għal din l-għażla illi ddeskrivewha bħala eċċellenti filwaqt il ħafna ddeskrivew lil professur George Vital Zammit bħala validissimu. George Vital Zammit se jkun qed imexxi din il-biċċa xogħol importanti flimkien ma' tim sħiħ li se jkun qiegħed jisma' lil kull persuna inkluż l-imsieħba soċjali qabel jiġi ffurmat dan id-dokument. Dan sabiex il-Partit Nazzjonalista aktar minn qatt qabel ikun jaf x'inhuma ħtiġijiet ta' pajjiżna. Dan jrid ikun proċess inklusiv fejn kulħadd jista' jipparteċipa, fejn kulħadd jista' jkun parti mis-soluzzjoni. Min jiġi jħabbatlek il-bieb, min tmur għandu inti, min jiktiblek, min iċempillek, min jibatlek email, min jibatlek post fuq Facebook, kollha importanti. Dak huwa il-metodu u nemmen illi jrid jilħaq lil kulħadd. F'Birkirkara, George Vital Zammit qal li żgħażagħ jeħtieġu jaraw persuni li għandhom imħabba vera lejn dak li jsawwarna bħala nazzjon b'differenza għal politiċi tal-Partit Laburista li qegħdin hemm għall anijiet personali tagħhom minflok għal ġid ta' pajjiżna. George Vital Zammit qal li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiffoka fuq il-ħtieġa li kulħadd jerġa' jħoss dak is-sentiment ta' sodisfazzjon li jgħix f'pajjiżna u ma narawx aktar telf ta' persuni li qed jażlu li jħallu arthom minħabba s-sitwazzjoni preżenti fejn ħafna qed iħossuhom fgati ma' kuljum milli jgħaddi.